L-investiment fl-isptar ġenerali ta' Għawdex diġa beda jħalli l-frott. Żjara fil-post turi kif is-sħubija bejn Gvern u privat qed tibdel il-post tal-aħjar biex il-pazjenti qed jieħdu servizz f'post iktar dinjituż. F'dawn l-aħħar xhur kienu rranġati diversi swali bħas-sala tal-onkoloġija, id-daycare unit, kmamar ta' trattamenti bħal tal-bone density u fejn jingħataw l-ewwel għajnuna l-pazjenti li jitlu fl-isptar f'qagħda kritika. Sar ukoll xogħol fil-kċina tal-isptar filwaqt li ġiet irranġata l-kamra fejn isir l-isterilizzar tal-istrumenti. Fil-fatt dan id-dipartiment qed jisterilizza wkoll l-istrumenti li jintuża fiċ-ċentri tas-saħħa ta' Malta u Karin Grek. Għall-ewwel darba saret reception area li fil-bini tal-isptar ma kienitx teżisti qabel. Filmati huma xhieda tal-bidla li bdiet fl-isptar ta' Għawdex li għal diversi snin tħalla fi stat diżastruż fejn saħansitra l-lanqas kien hemm soqfa deċenti. Apparti xogħol ta' rinnovar inxtara apparat mediku li jgħin lil ħaddiema tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex joffru l-aqwa servizz lil-lawċin u Vitals bagħtet ħaddiema f'Boston għal taħriġ. Minn barra dan l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed iħaddem ukoll servizz ta' helikopter. Iżda quddiem dan kollu, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' mar quddiem l-Isptar ta' Għawdex jgħid li se jkeċċi l-barra lill-investituri. Biex ma għamlu xejn. Filwaqt li qal li ma sar xejn, qal ukoll li hemm ħaddiema fil-containers. Talli llum għandek ħaddiema hawn fl-isptar li qegħdin jaħdmu minn container. Il-ħaddiema li tkellmu magħna spjegaw kif din hija ammissjoni tax-xogħol kbir li għaddej. Jaħdmu fil-container sakemm isir ix-xogħol fuq parti fl-isptar. Spjegaw kif qegħdin jaħdmu f'kundizzjonijiet diċenti, iżda Busuttil baqa' jirrepeti kontra l-investituri. Aħna qegħdin nagħmlu ċara li qegħdin nintrabtu illi Gvern ġdid immexxi minni jieħu lura l-isptar ta' Għawdex. Il-Vitals ma jibqgħux hawn. Mal-ewwel ġurnata dawk jitneħħew. U filwaqt li jrid ikkeċċi lil tal-Vitals ma jafx x'se jagħmelu. La darbet tgħid li ħad tagħmel servizz aħjar. Forsi spjegali ftit hemm bi Gvern nazzjonalista kemm se żidu s-sodot fl-isptar, kemm se toħolqu oqsma ġodda, kemm ħad tkun qegħdin ukoll tinvestu. X'inhu ma l-ħsibijiet, ġifieri ħad titlgħu hekk tkeċċil tal-Vitals u m'għandekx pjan? Qed tistaqsi lili?